Ġew inawgurati żewġ proġetti f'Marsa Xlokk iffinanzjati minn skemi maħruġa mid-Dipartiment tal-Gvern Lokali b'investiment totali ta' 51,000 euro. Il-proġetti jinkludu renovar tal-bandli tal-Magħluq kif ukoll servizz ta' trasport ġdid fil-komunità. Ir-rinnovar tal-bandli ġie finanzjat mill-iskema Finanzjament tal-Iżvilupp u Titjib fil-kundizzjonijiet tal-playing fields fil-lokalitajiet f'Malta u Għawdex, filwaqt li l-van li jipprovdi trasport ġie finanzjat mill-iskema Proġetti Kapitali, Aċċessibilità u Mobilità. Fl-inaugurazzjoni ta' żewġ proġetti il-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici stqar li permezz ta' dawn l-iskemi ta' fondi u ħidma viċin tal-Kunsilli Lokali, il-Gvern qed jagħmel differenza fil-qalba tal-komunitajiet Maltin u Għawċin. Filwaqt li appella sabiex aktar kunsilli lokali jipparteċipaw fi skemi simili, stqar li huma dawn il-proġetti li jagħmlu differenza fil-ħajja ta' kuljum tar-residenti. Dan huma proġetti ħelwin ħafna li jagħmlu differenza fil-livell tal-għajxin tar-residenti f'dan il-każ ta' Marsa Xlokk, fejn hawnhekk qegħdin ninawguraw żewġ proġetti li saru frott żewġ skemi li jinħarġu minn żmien għal żmien li għandhom lan li jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alessin Faċivelli qalet li l-Gvern se jkompli jinvesti f'modi sabiex kull residenti kollu aċċess faċli għas-servizzi neċessarji. Stqarret li l-Gvern Lokali huwa kommess li fis-sena 2023 ikompli jiffinanzja skemi favur aktar spazji miftuħa u ambjent aħjar fil-lokalitajiet Maltin u Għawċin. Fil-fatt ma' One News stqarret li l-proġetti inaugurati f'Marsa Xlokk huma biss tnejn fost numru ta' inizjattivi simili ta' din is-sena. Ilna naraw tul is-sena kollha proġetti madwar Malta u Għawdex permezz ta' skemi diversi li noħorġu minn xahar għal ieħor minn żmien għal ieħor permezz ta' skemi differenti maħruġa mid-Dipartiment tal-Gvern Lokali. Intant is-Sindku ta' Marsa Xlokk Stephen Grek faħħar l-inizjattivi u qal li x-xogħol ta' titjib fil-bandli kien wieħed meħtieġ. Huwa spjega kif ir-residenti ta' Marsa Xlokk jistgħu jagħmlu użu mis-servizz ta' trasport li ġie inawgurat. Ir-residenti li jkunu jridu l-anzjani l-iktar li jridu jużaw japplikaw mal-Konsill u fejn jkunu jixtiequ jmorru l-iktar ħammorru sa raħa ġdid.